Il-ħamis filgħodu l-mexxej laburista Joseph Muscat żar il-kumpanija Golden Harvest, kumpanija li ilha topera mill-1946 u llum daħlet fis-swieq ġodda u tħaddem magħha mal-150 impjegat. Bħal kull kumpanija oħra, il-Golden Harvest għandha l-ispejjeż tal-operat. Bil-kontijiet tad-dawl u l-ma jieħdu parti sostanzjali minn dawn l-ispejjeż, kif jispjega l-kap eżekuttiv Mark Aquilina f'kummenti ma' One News. Għandhom ħafna. Aħna l-isforz tagħna huwa dejjem biex innaqsu l-konsum tad-dawl, però dejjem jitla'. Ġifieri kull tnaqqis huwa welcomed. Fl-aħħar sigħat il-Partit Laburista ppreżenta l-pjan tiegħu biex il-kontijiet tad-dawl jorsu b'medja ta' 25% u l-kontijiet tal-ilma jorsu b'5%. Il-kap eżekuttiv tal-Golden Harvest qal li l-kumpanija tiegħu tilqa' b'entużjażmu dan il-pjan. Il-kumpanija tagħna tilqgħu b'entużjażmu. Kull kumpanija għandha ħafna spejjeż fuq utilities. Il-kumpanija tagħna dejjem investit fuq panelli, enerġija rinnovabbli, jiġifieri kull tnaqqis, kull kumpanija naħseb li tieħu kosbiet. F'laqgħa informali mal-ħaddiema ta' Golden Harvest, Joseph Muscat qal li l-pjan tal-Partit Laburista se jaffettwa lilhom bħala ħaddiema minn żewġ aspetti. Il-ħaddiema u l-familji tagħhom se jirċievu kontijiet orħos, se jkollhom aktar flus fil-but u l-ekonomija se tingħata spinta l qudiem. B'dan il-mod jissaħħu l-kumpaniji għaliex ikollhom anqas spejjeż tal-operat u jkunu mħarsa l-impjiegi u jinħolqu oħrajn ġodda. Dan kollox fl-istess waqt li l-istess kumpaniji u postijiet oħra tax-xogħol tal-ħaddiema se jirċievu wkoll kontijiet tad-dawl li se jkunu 25% orħos. Joseph Muscat spjega li mar-roħs tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma, il-Partit Laburista qed jipproponi teknoloġija ġdida li taħdem bil-gass għal ġenerazzjoni tal-enerġija bi prezz orħos u b'mod ħafna aktar nadif. Madankollu se tingħalaq il-Power Station tal-Marsa u tispiċċa il-parti l-antika tal-Power Station ta' Dallimara. Dan se jkun ta' ġid kbir għas-saħħa taċ-ċittadini. Intom tafu n-naħa t'isfel kemm hemm kwalità ta' arja li ma tantx kienet tajba. Il-Marsa, il-Fdura, il-Marsa toqgħod inti taħt il-Power Station tal-Marsa aħna ħanalquha sinjura. U ħanalquha mhux ngħidu ħanalquha veru. U minn floku dak il-post ħajkun hemm sejħa internazzjonali biex naraw kif l-aħjar li niżviluppawha b'mod li jkun ta' sfoka għalikom. Għax aħna nemmnu li minnu mill-Marsa għandu drittijiet daqs kwalunkwe persuna oħra. U naħseb ilkom issofru żejjed issa fuq dan il-punt.